Sissa jidher li m'hemm ebda qbil dwar dak li se jiġri fil-Parlament nhar it-tnejn meta l-Gvern se jippreżenta dak li qed isejjaħ mini budget. Minkejja l-Oppożizzjoni Nazzjonalista talbet sabiex jitlaqqa l-Kumitat għax-xogħol tal-Kamra u tiġi miftehma l-proċedura ta' nhar it-tnejn li ġej, jidher li l-Gvern naqas li jaċċetta din it-talba. Il-proposta min-naħa tal-Gvern kienet li nhar it-tnejn il-Parlament jitlaqqa fis-sitta ta' filgħaxija b'diskors mill-Ministru tal-Finanzi u immedjatament wara issir ir-replika tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u finalment jala il-Prim Ministru. F'kumenti li għadda l-Net News il-web tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar qal li għall-Partit Nazzjonalista din il-proċedura ma kienx waħda aċċettabbli għax il-prudenza titlob li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jingħata żmien sabiex wara li jkun ra dokument bil-miżuri mresqa ikun jista' jwieġeb kif jiġri f'kull budget. Dan apparti li materja tant importanti bħal din kellha tiġi diskussa waqt laqgħa tal-Kumitat tax-xogħol tal-Kamra. Robert Kutajjar qal li dwar dan in-nuqqas ta' qbil kien infurmat ukoll l-iskrivan tal-Kamra tant li l-aġenda nhar it-tnejn li ġiet ikkomunikata lill-membri parlamentari tindika li l-Parlament ser jitlaqqa fil-ħin normali, jiġifieri fl-4 ta' wara nofsinhar. Robert Kutajjar fakkar ukoll li l-Oppożizzjoni dejjem ikkooperat mal-Gvern dwar l-aġenda u l-ħidma parlamentari tant li f'każ bla preċedent il-Partit Nazzjonalista vvota favur mozzjoni dwar Money Bill li tressaq mill-Gvern b'rabta mal-imxija tal-coronavirus. Il-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qal li l-Oppożizzjoni tistenna aktar rispett u serjetà mill-Gvern lejn l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż.